F'seduta parlamentari t-tnejn fil-għaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem fuq il-pass kruċjali laħa l-Gvern ftit minuti wara d-delitt ta' Daphne Caruana Galizia. Azzjoni li waslet biex il-Pulizija mhux biss tarresta l-allegati eżekuturi tad-delitt iżda wkoll li suspettat mandant. Nhar tlaqliq ngħid li din kienet l-iktar deċiżjoni importanti f'dan il-każ kollu u l-involviment tal-FBI b'riżorsi li ftit pajjiżi fid-dinja għandhom aċċess għalihom kien kruċjali. Fil-Parlament minkejja diversi talbiet tal-diskussjoni l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għażlet li toħroġ il-barra u ma tuħux sehem fid-diskussjoni ta' każ daqstant importanti. Dr. Muscat qal li din kienet l-akbar investigazzjoni fl-istorja Maltija b'riżorsi bla preċedent. Is-servizz tas-sigurtà tajnihom ir-riżorsi u l-finanzi biex iwaqfu unit sħiħa, jiġifieri kellna unit fih dan is-servizz tas-sigurtà li xogħolhom kien 24/7 illi jinvestigaw dan il-każ. Huwa spjega kif l-investigaturi kienu ilhom għajnejhom fuq l-allegat middleman fil-kumplott tal-qtil ta' Caruana Galizia. Qal li dan inqabad f'operazzjoni kbira li saret mill-Pulizija flimkien mal-Europol dwar reati ieħor marbut ma' ħasil ta' flus. Membri ta' sezzjonijiet differenti tal-Pulizija b'koordinazzjoni mal-servizzi tas-sigurtà u mal-Europol għamlu raids f'numru ta' lokalitajiet u arrestaw numru ta' persuni f'operazzjoni ta' anti-money laundering. Wieħed mill-persuni arrestati kien suspettat li hu middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Prim Ministru saħaq li hu qatt ma nnegozja dirett mal-middleman biex dan jingħata l-maħfra, iżda dejjem qatt fuq il-pariri tal-investigaturi u l-Avukat Ġenerali. Tenna li permezz tal-immunità li ngħata Melvin Toma bil-kundizzjoni li preżenta evidenza u li tkun ikkorroborata fil-qorti, l-investigaturi qed jaħdmu fuq 3 każijiet oħra. B'din l-immunità, il-persuna trid tagħti testimonjanza dwar il-qtil kif ukoll dwar 3 każijiet importanti li ma naħsibx li prudenti illi insemmi x'inhuma pubblikament imma li qegħdin imsemmija b'mod ċar u espliċitu fil-proklama li iffirma il-President. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni li ħa fejn se jirriżenja minn Prim Ministru. Huwa qal li kien ta' pjaċir għalih li baqa' jgawdi l-fiduċja tal-poplu u anki tal-Grupp Parlamentari Laburista. Dr. Muscat wieħed il-lejaltà kondizzjonata lejn is-suċċessur tiegħu li bħala moviment li wellet u stess jista' jikseb iżjed għal pajjiżna. Dik il-maġġoranza jien nemmen li nuru li mhijiex marbuta ma' persuna, mhix marbuta ma' Joseph Muscat. Imma hija marbuta mal-ħsieb ta' moviment. Fit-tmiem l-aħħar diskors tiegħu bħala Prim Ministru fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, id-diskors intlaqa ċabċib kbir. Sur President. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.